Ftit ġimgħat wara li nqara l-budget, propju mal-bidu tas-sena l-ġdida, bdew deħlin fis-seħħ uħud mill-miżuri mħabbra mill-Ministru tal-Finanzi. Fosthom miżuri fiskali li se jaraw lil familji jiffrankaw it-taxxa jew ikunu inċentivati biex jieħdu ċerti inizjattivi. Fost il-miżuri fiskali ewlenin u li se jħallu differenza fil-but ta' dak li jkun, hemm il-fatt li r-rata massima ta' taxxa personali naqset minn 29% għal 25%. Din hija applikabbli għal dawk li jaqilgħu inqas minn 60,000 euro. Ġenituri ta' tfal li attendu skejjel privati u tal-Knisja bdew jibbenefikaw minn tnaqqis fit-taxxa jekk jibagħtu lil uliedhom l-iskola bit-trasport privat. Għall-istudenti l-istipendju ma baqax ikun taxxabbli. Filwaqt li għal darba oħra ttieħdu l-miżuri meħtieġa biex idħul fuq il-paga minima ukoll ma jkunx taxxabbli. Daħlu wkoll fis-seħħ bidliet fil-mod kif tinħadem it-taxxa fuq trasferiment ta' proprjetà. Filwaqt li r-rata tal-VAT fuq l-audiobooks u kotba diġitali niżlet minn 18% għal 5%. B'effett mill-ewwel ta' Jannar il-Gvern beda jnaqqas it-taxxa lill-kumpaniji li jagħtu qotjiet ta' karità lil Malta Community Chest Fund. It-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul tal-plejers tal-futbol ġiet estiża għal dawk tal-water polo. Daħlet fis-seħħ ukoll skema magħrufa bħala Seed Investment Programme. Din l-iskema taħseb għal regoli ġodda taħt l-att dwar it-taxxa ta' dħul fejn se jkun hemm inċentivi għal dawk l-investituri li jinvestu f'intrapriżi u jkunu għadhom fl-istadju bikri tal-ħajja tal-kummerċ. Kif imħabbar fil-budget fl-ewwel ta' Jannar il-prezz tal-petrol bla ċomb raħas b'2 ċenteżmi, filwaqt li l-prezz tad-diesel raħas b'ċenteżmu. Dawn huma wħud mill-miżuri ewlenin fil-qasam fiskali. Miżuri oħra partikolarment dawk li jinċentivaw ix-xogħol ukoll bdew jidħlu fis-seħħ, filwaqt li oħrajn jibdew ikunu implementati fi żmien li ġej u għalhekk iktar dettalji dwarhom mistennija fil-ġejjin qrib.